L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħhom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra l-misteri qaddisa. Nis'al l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox tmexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-Ażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lill-Lut. Ħuti, Kristu u l-medjatur ta' paċ ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt għal fidwa ta' ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wir ta' dejjem li hu għedhom. Għax Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul minn idejn il-bnedmin li hu biss ġbija tas-santwarju veru. Imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qasis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbagħti ħafna drabi sa mal-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba l dejjem meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss, u wara dan isir il-ġudizzju. Hekk ukoll Kristu, wara li offra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra, qatt jerġa' jidher darb'oħra, mhux biex ineħħi dnubiet, imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa il-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Arra fil-Mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-Mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għannu lill-Mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana,
bit-trombi u bid-daq ta' trombetti għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Għannu lill-mulej għanija ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-kittieba li kienu niżlu minn Ġerusalemm bdew jgħidu dan Ġesu għandu fih il-Belzebul ukoll dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. U sejħilhom lejh u beda jkellimhom bil-paraboli kif jista' x-xitan ikeċċi x-xitan. Jekk santna tinqasam fiha nfisha, dik is-santna ma tistax iżżomm wieqfa. U jekk familja tinqasam fiha nfisha, dik il-familja ma tistax iżżomm wieqfa. Li kieku mela x-xitan qam kontra tiegħu innifsu nfiret, ma kienx jista' jżomm sħiħ, imma jkun wasal fit-tmiem. Ħadd ma jista' jidħol fid-dar ta' wieħed qawwi u jaħtaflu ġidu jekk qabel ma jkunx rabat il dak il-qawwi. Imbagħad id-dar jaħtafilu żgur. Tassew ngħidilkom kollox jinħaffrilhom il-quliet il-bnedmin, id-dnubiet u d-dan kollu li jidgħu. Imma min jaqaf fil-Ispiritu Santu ma jkollu qatt maħfra, jibqa' ħati għal dejjem. Għax kienu qalu għandu fih spiritu ħażin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għandu fih spiritu ħażin. Danu li qalu xi kittieba fuq Ġesu kif naqraw fl-Evanġelju skont San Mark u nafu li l-kittieba xi kittieba kienu f'polemika ma' Ġesu fuq diversi affarijiet. Ġieli anki kienu jassulu biex jaraw ifejjaqx fihom is-sibt. Imma jgħidu xi ħaġa ħafna aktar serja għax hawnhekk qed jgħidu li għandu fih xitan li hu ikeċċi lix-xjaten bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten. Hija ħaġa serja din u din qaluha dawn li ġew minn Ġerusalemm jgħidilna l-Evanġelju il għaliex il-Galilija fejn kien Ġesu hawnhekk dak iż-żmien kienu pjuttost jilqgħu in-nies, ma dawn niżlu minn Ġerusalemm u qalu dan fuqu li meta tqis naqra hija l-iktar ħaġa assurda li tista' tgħid. Għax dawn in-nies kienu raw il-Ġesu joħroġ ix-xitan, kienu jarawh jagħmel dan il-mirakli, huma flok aċċettaw il-verità. Flok qalu isma' jekk inti tkeċċi x-xitan bi forsi kollok fik il-qawwa ta' Alla u aċċettawh bħala dak li għandu l-qawwa ta' Alla, dawru l-verità ras l-isfel u qalu li għandu fih xitan. Ja, l-akbar insult li setgħu jgħidu fuqu il għaliex qed jgħidu li hu possessat. Għandu fih xitan dan il-bniedem li kien bin Alla. Issa x'naraw li jgħod għalina l-ħajjitna illum f'din il-ġrajja. L-ewwel nett naraw kemm għandna noqogħdu attenti mill-preġudizzi fil-ħajja tagħna. Il-preġudizzi li ma jħallinix naraw ċar il-verità imma li ġaluna anzi ngħidu dak li konna f'qalbna' minħabba l-preġudizzi tagħna. U
irridu noqogħdu attenti illa li x'ara dawn x'ġaralhom, dawn kellhom kontra Ġesu. Jagħmel x'jagħmel inutli għalihom. Anke jekk jagħmel l-ilma jisfen u Ġesu għamel iktar minn hekk, ma kienx jgħod għalihom la kellhom kontrih. Huma għalihom min kien jaqbel magħhom li jagħmel tajjeb. Min kien bħal Ġesu f'xi affarijiet ma jaqbilx magħhom u jikkritikhom, allura kollox ħażin. Dawn huma l-preġudizzji u aħna rridu noqogħdu attenti il għaliex kultant jista' jiġrilna dan li minħabba il-preġudizzji li jkollna nħarsu lejn ħaddieħor u naraw tajjeb biss tagħna u ta' ħaddieħor ħażin. Tista' tkun pereżempju minħabba għax inti f'xi għaqda, f'xi partit, f'xi grupp li għamel dan kollu tajjeb. U ħaddieħor kollu ħażin. Meta tħares lem, irridu noqogħdu attenti ħafna mill-preġudizzji li ma jħallunix naraw il-verità. Imbagħad hemm dik il-kelma qawwija li jgħid Ġesu fl-Evanġelju meta jgħid illi d-nubiet jinħafru. Imma min jieqa fil-Ispirtu Santu ma jkollu qatt maħfra. X'qed jgħid hawnhekk Ġesu? Illi Alla ma jaħfirx, mela ma nafux li Alla lest li jaħfer il-kull bniedem li jitolbu maħfra li jerġa' lura leħ. Aw Ġesu qed jgħid xi ħaġa importanti ħafna għal ħajja tagħna għax hawn Ġesu qed jitkellem fuq li tieqaf l-Ispirtu Santu li jfisser li inti timblokka il-ħidba tal-Ispirtu ta' Alla. Mela Alla jrid iwassallek l-imħabba, il-ħnina u l-maħfra tiegħu. U inti timblukkah. Ma tħallihomx dawn. Allura hekk jieqaf lill-Ispirtu Santu. U għalhekk ma tistax tirċievi l-maħfra mhux għax dan b'xi kastik, Alla se jikkastigak jekk tagħmel hekk, imma x'inti stess qed tirrifjuta ma tilqax fik il-maħfra ta' Alla. U allura qed tirrifjuta. U dan jfisser tieqaf lill-Ispirtu Santu. Dil-kelma ta' Alla lilna turina kemm importanti li aħna l-ewwel nett noqogħdu attenti ma nkunux immexxija minn preġudizzji tagħna li ma jħallunix naraw il-verità. Mbagħad li aħna naċċettaw il-Ġesu bħala Salvatur li jeħlisna mill-ħażen li jeħles minna dak kollu li jfixkel il-ħajjitna u wkoll li aħna dejjem ikollna qalbna miftuħa l-Ispirtu ta' Alla għax fina l-Ispirtu ta' Alla jġib il-bidla u jagħmel biss ġid. Ew nitolbu l-mulej llum, nitolbuh speċjalment biex ikonna dejjem ħajjitna miftuħa l-Ispirtu tiegħu qatt ma nimblukkawh ħalli ikun jista' jagħtina l-imħabba, il-ħniena u l-maħfra tiegħu. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej f'din il-ġimgħa ta' talba l-għaqda fost l-insara li nkunu disposti li nitalmu u nagħmlu it-tajjeb. Infittxu dak li hu sewwa u ġust flimkien maħutna l-insara fi knejjes l-oħra għax anki jekk huma mifrudin minna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej li nitalmu dejjem x'inhu sewwa billi nfittxu li ngħixu b'mod ġust billi nilqgħu r-rieda tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex f'qalbna jkollna l-imħabba u r-relazzjonijiet tagħna mal-oħrajn waslu għal vera ġustizzja, għal qsim tal-ġid bejn is-sinjur u l-fqir u attenzjoni vera lejn kull persuna fis-sitwazzjoni konkreta li tinsab fiha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex ikollhom l-għajnuna li jeħtieġu fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-Ukrajina postijiet oħra fid-dinja li qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza, minħabba l-mibeda, nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nożu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fih ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu Ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bis-slim u lej l-offerti tagħna u għamel jkunu ta' fida għat-tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fi glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien si jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-Alla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Affrinna tobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, għadaħanix fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba uħnina tijak il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-slim u laqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi,
biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikonna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fil-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesenna waqaf magħna, glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twielet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffren l-adnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-anġlu Gabriel ħabbar il-Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-semawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smaw titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, aħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smaw titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazja mimlija l-mulej miegħek, meken fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif
ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tija jaffrin ladnu bitna, aħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misterju minn tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smewit jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek meken fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijaj ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tijaj jaffrin ladnu bitna, aħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misterju minn tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smewit jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina.
la daħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-denja minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaffrilna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slim għalik li l-ek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, daw għallejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema u l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawi titqades ismek tiġi saltnatik ikkulli trid int kif is-semek da fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil minuħati għalina. La daħanix it-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-riħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuq. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuq. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuq. Jisruhuma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzhom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina.
Amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatel ilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ingawdu il-għena ta' dejjem. Bi Kristus Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontrina u kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itla bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ekalla fdalek lill-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li semmem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem,
Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.